Jiena naħdem ġewwa sptar bħala terapista. Fi 17 ta' Jannar li għadda mort inżur il-ġenituri tiegħi għal sija kollox. Kella tiġi oħti wkoll. X'inkont hemm iċempluli u qaluli illi fil-ward sabu pazjenti u ħaddiema u kellhom jagħmlu swab test. Jien għamiltu l-għada. Dak il-lejl ħassejt il-bart u għadmiju ġali. Ir-riżultajt pożittiva. Kien xokk kbir u bdejt ninkwieta għal ġenituri tiegħi. 3 ijiem wara oħti riżultat pożittiva wkoll u kellna noqogħdu kollha kwarantina. Il-mami qalt li qed tħoss bħal rieħ u d-dadi kien qiegħed iħoss il-bart. It-tnejn l-ewwel ta' frar fil-għaxija. Leħnu bħal donnu beda jinbidel. Sal-4 3 ta' frar ma weġibniex. Kellhom joħduh b'ambulanza. Baqa' f'sensieħ sal-aħħar. Il-ħamis talbuna neħdulu mobile li konna se noħduh l-għada il-ġimgħa. Il-ħamis stess għal xi 10 ta' bil-lejl ċempluli u qaluli illi d-dadi ipprova jinżel mis-sodda. Reġgħu daħluh u qabduh bil-airflow. Qaluli li nsab komdu, ġara li sa filgħodu jerġgħu ċempluli u qaluli illi d-dadi ħallina. Għadda xahar u għadni b'dispjaċir kbir li ħada minn għandi u li ma stajniex narawh. Jien naf kemm jien miġuha. Sewwa tgħidu mhux ċajta lanqas f'minu żgħir min ġarrab mewta qibsa u tal-biża'. Grazzi Karl.